L-inċertezza dwar it-triq il-qoddim fil-Partit Nazzjonalista komplet tikber anki għal fatt li d-deputati nazzjonalisti sa issa tħallew flama. Ikkonferma dan id-deputat nazzjonalista stess, Edwin Vassallo, li daru mal-ħajt stqar li ma jafx meta se jitlaqqa il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Meta jissejjaħ. U għadu ma sejjaħx. Taħseb li għandu jissejjaħ. Fuq jekk jissejjaħ ħadni ma rajtx l-emails u allura meta nkun naf ngħidlek. Din id-dikjarazzjoni xotta ta' Edwin Vassallo komplet tixet il-qasma li hemm hekk kif diversi media indipendenti rrapportaw li qed jinġabru l-firem minn fost id-deputati nazzjonalisti sabiex Delija jitneħħa. Vassallo li mhux dejjem ġibet ħabel wieħed ma' Delija prova jbenġel id-dikjarazzjoni tiegħu billi qal li m'hemmx urġenza biex jitlaqqa l-grupp parlamentari hekk kif diġà ilu ġimgħa li reġa' beda jiltaqa' il-Parlament. Ma normali, daqqa ndumu ftit daqqa ma ndumux skont l-urġenza niltaqgħu. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet kellem il-kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus. Aġus li der skomdu eżatt qabel staqsejnieh kien kostret jiddefendi lil David Casa u Roberta Mezzola, iż-żwiemel nazzjonalisti li hu jrid itellaq magħhom u jipprova jelibhom. Skont Peter Aġus li ħafidu l-mikrofonu ta' dan l-istazzjon, David Casa u Roberta Mezzola li tkellmu u votaw kontra Malta ħadmu fl-interess ta' pajjiżna. Sostna li dawn telgħu f'isem il-Partit Nazzjonalista u b'dikjarazzjoni ċara derlu li dawn wettqu xogħolhom sew. MP Malti li jirrappreżenta lil Malta jirrappreżenta l-elettorat li tellgħu. Tajjeb? Dik risposta. Ġifier ma tħoss li votaw kontra. Assolutament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.